Il-Ministru Joe Etienne Nabela ma għandux liċken idea ta' meta jew kemm pajjiżna se jkun qed jieħu lura mill-400 miljun euro li jinsterqu mid-dil fraudolenti ta' Vital Su Stewart. Wara konferenza li jagħmel il-Ministru Nabela biex jiftaħ mill-ġdid il-Medical Ward 6, il-Ministru Joe Etienne Nabela għażel li ma jwieġeb l-ebda mistoqsija ta' Net News. Għandek data meta tal-anqas se jaslu l-flus lura? Iffukajna fuq il-problema, ħan nispeċjalizzaw fil-problema biex inkomplu noffru servizz. Viżibilment urtat bil-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon, il-Ministru tas-Saħħa għażel li jinħeba wara l-arbitraġġ li fetaħ Stewart Healthcare u mhux il-Gvern Malti. Hemm l-arbitraġġ għaddej, sinju, nista' ngħidlek li f'Novembru ħajkun hemm sezzjoni oħra ta' dan. Ġifieri ma tafx meta se nkun qed nieħduhom il-flus. Jew tal-anqas kemm se nkun qed nieħdu? Irrispondejtek. Issa għaddiet sena mill-ġurnata ta' 23 ta' Ottubru tal-2023. U allura sena mit-tieni deċiżjoni tal-qorti li ddikjarat id-deal bejn il-Gvern Laburista u Stewart Healthcare bħala wieħed fraudolenti u għar minn hekk illi sar b'kollużjoni. Iżda minkejja dan, il-Gvern ta' Robert Abela għadu ma tax indikazzjoni ta' meta jew x'ammont ta' flus se jkunu qed jinġibu lura mill-400 miljun euro li nsterqu mid-deal tal-isptarijiet.